Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Illum niċċelebraw il-festa tal-Arkanġel Imqazza San Mikiel, San Gabriel u San Rafael. Nofru il-Quddisa għal Joseph Bonnet. Ħutja jew nar fuqtijietna biex nitħejjew kif jixraq għal dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina, glorja lill-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Iben Waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-dubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi id-dubiet tad-dinja ilqat qalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex intu waħdek qaddis, intu waħdek Mulej, intu waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti tqassam bordni tal-għaġeb il-ħidmiet tal-anġli u tal-bnedmin fil-ħniena tiegħek katina li ħajjitna f'din l-art tkun imħarsa mill-anġli li fis-sema dejjem quddiemek jaqduk. Bibnek Ġesu Kristu Seydna li hu Alla u li miegħek jgħix li jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Imbagħad għamet gwerra fis-sema, Mikiel u l-anġli tiegħu jitqabdu mad-dragun, u d-dragun u l-anġli tiegħu tqabdu iżda ma kellhomx ħila jelbu u ma kienx hemm iżjed post għalihom fis-sema. U kien imwaddab id-dragun il-kbir, is-serb tal-qedem li hu msejjaħ id-demonju u x-xitan, il-qarrieq tad-dinja kollha. Kien imwaddab għal fuq l-art u miegħu kienu mwaddba l-anġli tiegħu. U smajt leħen qawwi fis-sema jgħid, issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu għax twaddab il-barra dak li jixli l-ħutna li lejl u nar jixlihom quddiem Alla tagħna. U huma ħarġu rebbieħa fuqu permezz tad-demm tal-ħaruf u bis-saħħa tal-kelma li xedu. U ma għożżewx ħajjithom minkejja saħansitra il-mewt. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmru fihom. Il-kelma tal-Mulej. Quddiem l-anġli niżikħajr Mulej, quddiem l-anġli niżikħajr Mulej. Inrodlok ħajr Mulej b'qalbi kollha għaliex jien smajt kliem fommi. Quddiem l-Allat irrid nannilek b'wiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek. Quddiem l-anġli niżik ħajr Mulej. Inrodlok ħajr għat-tieba u l-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattarli il-qawwa f'ruħi. Quddiem l-anġli niżik ħajr Mulej. Inroddulek ħajr Mulej is-slatin kollha tal-art għaliex semgħu il-kliem ta' fommok u jannu l-imġiba tal-Mulej għax kbir u sebħ il-Mulej. Quddiem l-anġli niżik ħajr Mulej. Alleluja,
Alleluja, Alleluja. Bir kull mulej eżerċti tiegħu kollha, għaddejja tiegħu li tagħmlu r-rieda tiegħu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien meta Ġesu ra lil Nataneel risaq lejh qal għalih: ara, dan tassew wieħed minn Iżrael li jixraqlu dan l-isem, ma hemm ebda erq fih. Nataneel staqsih: kif sirt tafni? U Ġesu wieġbu: rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma sejjaħlek Filippu. Rabbi, qallu Nataneel, int liben ta' Alla, int is-Sultan ta' Iżrael. Ġesu wieġbu: qiegħed temmen għax għedtlek li rajtek taħt is-siġra tat-tin? Għad tara ħwejjeġ akbar minn dawn. U żied jgħidlu: tassew ngħidilkom, għad taraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla tilejn u niżlin fuq bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Allura llum qegħdin nagħmlu l-festa ta' dawn l-anġli li għal bniedem modern hija kważi ħrafa. Imma lina tagħmel parti mill-fidi tal-Knisja għaliex anke fil-kredu aħna ngħidu Alla ħalaq dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. Mhux hekk, hemm realtà li tidher li hija din id-dinja ta' madwarna, imbagħad hemm realtà li ma tidhirx li hija d-dinja spiritwali. U l-anġli jagħmlu parti minn din id-dinja spiritwali, parti kif jgħid Bulgakov u hekk dan saċerdot ortodoss, parti minn din ix-xibka ta' relazzjonijiet ta' Alla u hekk. Alla tagħna huwa relazzjonijiet. Alla li jħobb, Alla li jagħti lilu nnifsu u hekk. Alla li jidħol fi dialogu. Sewwa? Ma ħafna ħlejjaq mal-anġli u magħna. Sewwa? Il-Vanġelu tal-lum huwa interessanti għaliex vers wieħed jiddeskrivi x'inhi l-missjoni, x'inhi almenu x'inhu is-sem tal-anġli fl-istorja tas-salvazzjoni tagħna. Allura Ġesu jgħid: taraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla tilejn u niżlin fuq bin il-bniedem. Allura min huma l-anġli ta' Alla? Huma hekk kif jgħid Bulgakov l-istess. L-anġli ta' Alla l-ħin kollu jikkontemplaw il-wiċċ ta' Alla. Huma dawn il-qaddejja ta' Alla. Imma fl-istess ħin l-anġli jaħdmu, jintervjenu f'din id-dinja. Allura huma speċi ta' għaqda, ta' pont, ta' sellum u hekk li jaqqat l-art mas-sema. Li l-missjoni tagħhom hekk hija li waslunna x'inhi r-rieda ta' Alla lina, jiddefenduna, jipproteġuna, illi waslunna din il-ħniena ta' Alla illi ma jaqafx jatina il-mezzi biex aħna jinsalvaw. Interessanti li tilejnu niżlin fuq bin il-bniedem fuq Ġesu u hekk. Għaliex il-missjoni tal-anġli, din il-medjazzjoni tal-anġli hija possibbli biss permezz ta' Kristu li huwa l-medjatur waħdieni kif jgħid San Pawl bejn Alla u l-bniedem. U l-anġli imma ukoll aħna għandna sem f'din il-medjazzjoni u hekk. L-anġli u anki aħna għandna sem mill-medjazzjoni ta' Kristu
Jiġifieri illi naqdu dak li ju ta' Alla ma dak li ju tal-bniedem. Jiġifieri li ngħinu li l-bniedem jidħol fil-ħajja divina ta' Alla. Allura għandna tliet anġli li aħna nafuhom bisimhom. Għandna l-Gabriel u xek. Gabriel dan l-isem li huwa qawwa ta' Alla. Gabriel dejjem fl-iskrittura nsibuh wassal il-kelma il-messaġġ qawwi ta' Alla. Il-qawwa ta' Alla li tidħol fl-istorja fil-persuna ta' Ġesu Kristu. Il-qawwa ta' Alla li jissalva. Il-qawwa ta' Alla li lilna teħlisna mix-xibka tal-mewt. Imbagħad għandna l-San Mikiel. San Mikiel l-isem tiegħu huwa Mikael, Mikael minnu bħal Alla. San Mikiel jurina il-primat ta' Alla. Li Alla huwa ikbar minni. Li Alla huwa l-fuq minni. Li jiena ma' Alla ma niddiskutix. Jiena ma' Alla ma nilabx. Ma nipprovax indawru u nġibu l-idolu ċkejken li jiena nista' nagħmel bih li rrid. Le, ma' Alla għaliex huwa ikbar minni jitlob ubbidjenza. U din hija l-fidi, mhux hekk. Mal-kelma ta' Alla m'hemmx toqgħod tnaqqas u żżid u ddawwar u tċaflas sewwa bħalma ħafna drabi naraw anki fil-Knisja. Anki fil-Knisja. Min suppost li jaf aħjar. Sewwa? Biex ma niskandalizzawx ruħna. Biex ma niskandalizzawx ruħna. Imma San Mikiel jgħidilna minnu bħal Alla. Mhux ta' bxejn li il-papijiet, inkluż il-Papa Franġisku, sejħinna biex nitolbu ħafna lil San Mikiel għal xiex biex jipproteġi lill-Knisja minn dak li l-Papa San Pawlu VI sejjaħlu id-duħan ta' Satana. Għax anki fil-Knisja għandna id-duħan ta' Satana. Mhux hekk. Qegħdin ngħixu żminijiet li mhumiex faċli, li huma diffiċli. Jew nitolbu lil San Mikiel u xekk biex jidħol għalina qudiem Alla. Imbagħad għandna li San Rafael. San Rafael li ismu huwa id-duwa ta' Alla, l-mediċina ta' Alla. Alla li jfejjaq. Alla li jidlikna biż-żejt tiegħu. Mhux hekk aħna fil-bidu tal-Qudiesa ngħidu dik it-talba qasir imma sabiħa. Kyrie eleison, eleos, eleos. Eleos tfisser ma tfissir sempliċement ħenna għalina kif inhi tradotta bil-Malti, ma eleos tfisser sawwa biż-żejt tas-salvazzjoni fuqna. Dan huwa l-Anġlu San Rafael u xekk li waslilna din il-ħniena u l-fejqan ta' Alla. Nitolbu lill-Anġel Qaddisa u xekk biex l-art u s-sema permezz tagħhom manki permezz tagħna isiru ħaġa waħda biex il-ħwejjeġ ta' Alla ikunu preżenti anke minn issa fl-istorja tal-bnedmin. U tiegħu nresqu talb tagħna qudiem il-mulej. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek u ddefendija permezz tal-anġli tiegħek biex tkun sinjal ta' salvazzjoni għall bledmin kollha. Nitolbu. Mulej bħalma batt l-Anġlu Gabriel biex iwassal il-messaġġ tas-salvazzjoni lid-dinja, abbat anki llum il-messaġġiera tal-Vanġelu f'kull post tad-dinja biex ixandru l-aħbar tajba tiegħek. Nitolbu. Nitolbuk mulej ibad l-anġlu tiegħek li huwa duwa qaddisa ta' ħniena biex ifejja il-mitinbin u l-dawk kollha li huma maħkuma fil-ktajjen tal-ħażen. Nitolbu. Nitolbuk mulej għall-familji tagħna ħalli jkunu l-anġli tagħhom dejjem preżenti u jiddefenduhom minn kull firda u minn kull inkwiet. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex permezz tal-anġli kustodji tagħna lilna tħarisna minn kull deni, minn kull ħażen, minn kull erq tal-gideb u twassalna fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Iftaħ mulej il-bujeb tas-saltna tiegħek għal ħutna il-mejtin kollha. Nitolbu. Mulej missier Qaddis ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin nagħmlulek
ħalli jasal quddiemek permezz tal-anġli qaddisa tiegħek illi l-ħin kollu lejl u nar jaraw il-preżenza ta' wiċċek. Dan nitolbuh bl-istess Kristu Sidna. Mbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbit li tinnofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej u l-lum qudiemek biex joġ madem is-sagrifiċċju. Li aħna sir nofrulek natafli mulej mill-ħażuniti u id-dnub tiegħi neħħili. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fiċ-ċokoltana nitolbuk mulej biex l-anġli waslu quddiem il-kobor tiegħek is-sagrifiċċju ta' tifħir li sejrin nofrulek. Inti jilqgħu bisliem u għamel li jkun ta' fejda għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna il fuq. Biżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. U qatt ma nieqfu nxandru t-tifħir li jingħatalek fl-anġli u l-arkanġli tiegħek għax il-ġieħ li jintratt lil dawn il-ħlejjaq li bihom inti titaxxaq u ġieħ mod lilek għal kobor tas-sebħ tiegħek. U jekk huma jixrqilhom daqshekk ġieħ, bekk naraw kemm inti tassew kbir u kemm għandna nażlu lilek fuq kollox bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli kollha, waqt li aħna b'wiċċna fl-art nissieħbu magħhom u bleħen wieħed intennu t-tifħir tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-sfawijiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Qasanna fl-għoli tas-sfawijiet, imbierek minn ġej b'isem il-mulej. Qasanna fl-għoli tas-sfawijiet. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal-iddixxiepli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-iddixxiepli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni
Nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqtuk. U miċ-ċokoltana li tolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ttaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija ma' żewġa San Ġusepp mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikolli tretent kif is-semek da fl-art, ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna, bħal maħna naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u fil-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem idnuk u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek nħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li intu trid fiha. Tgħix mis-saltana għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem fil-kumma. Ħaruf tal-la. Mulej Ġesu Kristu. Danu l-ħaruf tal-la, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħin jindawk l-huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. So li xtidħol is-saf tiegħek. Żejt kelmu waħda.
nitolbu. Bl-umiltà kollha tagħna nitolbuk Mulej biex dejjem tqawwina u ssaħħaħna dan il-ħobbs tas-sema li tmajtna. Ħalli bih nimtlew bil-ħila u nimxu l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni taħt il-ħarsien bla edha tal-anġli tiegħek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.